Llum nitolbu mod speċjali għal-governanza immexxija mill-valuri tal-onestà, tal-integrità u tal-kontabilità. Il-ħajja pubblika ma tistax tifjorixxi fejn il-qerq isir aċċettabbli jew fejn l-interess personali jieħu post il-ġid komuni. Iċ-ċittadini jistennew li r-rappreżentanti tagħhom ikunu sinċira fil-kelma, trasparenti fl-għamil u responsabbli fl-eżerċizzju tal-awtorità tagħhom. Ex-tqar l-isqof awżiljarju Joseph Kalja Kurmi waqt il-quddisa li saret fil-konkatedral fil-Belt Valletta, ftit qabel iċ-ċerimonja tal-ġurament tal-ħatra, fejn insista li dawk li nataw ir-responsabilità li jmexxu lil pajjiż għandhom ikunu mmexxija b'impenn sinċir lejn il-ġid komuni. Fl-omelija u saħa li l-awtorità politika ma tistax tkun effettiva jekk ma tkunx mibnija fuq valuri sodi u viżjoni morali ċara. L-isqof awżiljarju qal li l-isfidi tal-lum ma jistgħux jiġu indirizzati biss permezz ta' kapaċitajiet tekniċi jew amministrattivi. Iżda jeħtieġu wkoll kuraġġ tal-kuxjenza, rispett lejn id-dinjità tal-bniedem u sens qawwi ta' responsabilità. Tema oħra ċentrali tal-omelija kienet il-ġustizzja soċjali. Bl-isqof awżiljarju jgħid li soċjetà ġusta għandha tħares lil ħaddiema, tappoġġja lil familji u tagħti attenzjoni partikolari lil dawk li qed ibatu jew jinsabu f'sitwazzjonijiet vulnerabbli. Nitolbu wkoll għall-impenn favur l-għaqda, impenn li jitlob dialogu paċenzjuż, rispett reċiproku u sens ta' stat mod li l-ġid tan-nazzjon jitqiegħed qabel kull interess partiġjan u rivalità politika. Għandna naħdmu l-koll biex femmilna u fi klimna nuru s-sima kbira li xulxin. L-isqof awżiljarju indirizza wkoll il-kwistjoni ambjentali u sejjaħ għal protezzjoni tal-ħolqien bħala responsabilità morali. Qal li l-iżvilupp għandu jkun sostenibbli u ma jistax jiġġustifika ħsara permanenti lill-ambjent jew l-kwalità tal-ħajja tal-ġenerazzjonijiet futuri. Fl-eluq tal-omelija l-isqof awżiljarju fakkar li liġijiet mhux biss jirregolaw is-soċjetà iżda wkoll jesprimu u jsawru l-valuri tagħna. Nitolbu għalihom biex ikunu nies ta' fibra immexxija mill-erf u jaħdmu biex l-integrità tirbaħ fuq il-korruzzjoni, il-verità tirbaħ fuq il-falsità, ir-rispett jirbaħ fuq il-mibeda, id-dialogu jirbaħ fuq id-diviżjoni. Desiree Grek, Net News.